4 in-numru ta' track konsekuttivi illi fihom il-McLaren telgħu fuq il-podium. Illum Lando Norris fil-mittelliqa tiegħu spiċċa fit-tielet pożizzjoni. Imma qabel ma nidħlu fid-dettall fuq il-kummenti tat-tellieqa, ejja ħalli nidħlu ħalli naraw ftit ukoll ir-riżultati ta' dan il-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika illi għadu kemm intemm. Mela, fl-ewwel post ħassoltu Max Verstappen fuq il-Red Bull Racing. Fit-tieni post Sir Lewis Hamilton fuq Mercedes u fit-tielet post kif edna għal mit-tellieqa tiegħu Lando Norris fuq il-McLaren. Fir-raba' post Carlos Sainz fuq Ferrari, Sergio Perez il-ħames fuq Red Bull, Leclerc is-sitta fuq Ferrari, it-seba' George Russell fuq Mercedes, it-tmien post Pierre Gasly fuq Alpine, id-disa' Lance Stroll fuq Aston Martin, l-10 post Yuki Tsunoda fuq Alfa Tauri. L-unika nota negattiva tas-serata ġejja mill-Awstralja hekk kif Oscar Piastri jirtira fl-11 bi problemi idrawliċi. L-aktar dawra veloċi tat-tellieqa saret fl-aħħar dawra l-56 u din id-darba għamilha Yuki Tsunoda is-sewwieq tal-Alfa Tauri. U kif qegħdin naraw hawnhekk kellna taħlita ta' sewwieqa illi ħadu l-punti. Nfakkarkom ukoll illi ninsabu f'xandira diretta min irid jgħid tiegħu fuq it-tellieqa jista' jagħmel hemmhekk dan fuq is-sezzjoni marbuta ma' din ix-xandira. Mela. It-tellieqa li Lando beda tajjeb ħafna ħanajdu hekk. U fil-fatt għamel madwar 27 dawra fl-ewwel pożizzjoni u mbagħad bħalma jiġri s-soltu Verstappen reġa' postu ħarab biex kif qalilna s-Sur Duncan Ċappara rebaħ il-50 tellieqa tal-karriera tiegħu kif ukoll Max kiser ir-rekord ta' 15 il-rekord anzi ta' 15 il-tellieqa mirbuħa fi staġun wieħed, rekord li probabbli jinkiser il-ġimgħa d-dieħla fil-Messiku 18-19 għandu joħodhom komodament fil-ferma hija u li tiegħi. Issa llum naħseb illi t-tellieqa għadna kemm rajna rajta kienet qiegħsa logħba ċess bejn Verstappen, Hamilton u sa ċertu punt iva anki Lando illi bdew jippruvaw jagħmlu l-istrateġiji biex jaraw min eventwalment kellu jirbaħ it-tellieqa. Hamilton għandu nara xi rekrimina għaliex fl-ewwel stint tal-pit stop, il-pit stop tiegħu kien kemm xejn tardif, fil-fatt it-Zurwieq daħal fl-20 u imma min-naħa l-oħra wkoll tajjeb ngħidu illi naħseb illi ir-riżultat kollox ma kollox iġġustifika dawk l-Italjani jgħidu l-valori in campo illi kien hemm fit-tratta in the long run hekk kif il-Mercedes ukoll għal din it-tellieqa ħarġet trakk karozza aktar żviluppata u ir-riskju it-paid off għaliex is-Zurwieq eventwalment spiċċa fuq il-podium. Konna ngħid fuq il-McLaren illi għal-raba tellieqa konsekuttiva spiċċajna fuq il-podium, ovvjament sodisfatt mill-riżultat li kiseb Lando Norris li ġie wkoll mod in-nur tas-sewwieq tal-ġurnata fil-mit tellieqa tas-sewwieq Ingliż podium ieħor illi issa kif se naraw il qudiem fil-klassifika jaff ħajja tiżvolta interessanti
l-aħħar ftit tlielaq li fadal tal-istaġun, kif ukoll bit-tieni l-podju tal-lum biżna l-Aston Martin, again ħanitkellmu fuqha iżjed tard. Ok, kif Lando telaq tajjeb ħafna, anki Oscar telaq tajjeb ħafna, biex nkunu għedna kollox, bis kien hemm dak il-kuntat ma' jidirli Ocon illi ukoll naħseb li sewa wkoll biex kellu l-problemi idrawliċi illi appuntu l-Awstraljan kellu eventwalment. Biss min-naħa l-oħra il-podium naħseb illi fuq dak li għajna fuq matul it-telliqa u anke fl-sprint naħseb illi kien assigurat. Voldi, kontent ukoll fatt li rnexxinna nġibu podju fit-trakka lokali tal-mexxej, nafu li Zac Brown huwa sewwieq Amerikan, anzi huwa persuna mill-Amerika, insomma għadu sewwieq ħankun għadna kollox. Voltieri, għaldaqstant naħseb illi ma kontx qed nistenna podju, ħankun onest magħkom, matul dan it-tmiem il-ġimgħa ma fimni l-aġi merħba bih u s-sen id-dejja skur, s-sormaj, etnuħu pjaċir li fl-axħar sar użanza li naraw il-McLaren fuq il-podju għawara telli, ovvjament, eh, għadna nejxu biex nistennew dik il-ġurnata li flok nisimaw l-innu Olandis u nisimaw l-innu Awstrijak bidmuħ fajnejna nkunu għedin nisimaw il-God Save the Queen, anzi il-God Save the King, l-innu Ingliż u dak ifisser li fl-aħħar wasalna wkoll fl-arti mweden ħanamilha ċara minn issa Norris jew Piastri ma tagħmel li ebda differenza jilli interessani li tirbaħ il-McLaren. Issa, Norris ħaqqu jirbaħ, Piastri jekk jiġri ċans nkun kontent għal ukoll, però l-importanti il-karozza oranġi tajb ngħid ukoll li qegħdin taraw illum il-flok skaramantiku reġa' ħadem il għaliex il-bistu għal raġuni partikolari u erġenet lejna fuq il-podju. Fil-fatt onestament, meta l-bistu għed illum il-tradizzjoni ħad inkiser. Fortunatament ma kien fil-kas. Qed xi ftit kummenti hawnhekk dan kien ċappara fakkarna wkoll illi Alonso u Ocon irtiraw wkoll mit-tellieqa, però naħseb dan kien aktar għax-xandir tiegħi taf illi hemm laqta żgħira wkoll lejn il-McLaren fil-post races tiegħi, għalkemm ovvjament aħna nitkellmu wkoll fuq kollox. U dan kien ċappara wkoll għalilna li il-karozzi baqgħu flimkien apparti Max kellu problema fil-brejkijiet ġewwa t-tiġrija jiena fil-fatt ukoll enfasizzajt il-punt ta' logħba chess. Inkomplu nagħtu naqra ħarsa lejn il-pożizzjonijiet l-oħra, Carlos Sainz spiċċa raba u Charles Leclerc spiċċa sitta. Jekk hawn xi ħadd mit-tifożi, mis-supporters tal-Ferrari li forsi qed jara dal-video nixtieq nieħu naqra opinjoni, kuntenti bir-riżultat tal-lum għax naħseb illi il-Ferrari stennejtu xi ħaġa aqwa aħjar illum minn dina it-tellieqa. Perez spiċċa l-ħames li xorta kif se naraw il-qoddim ma naħsibx li huwa biżżejjed għat-tir aħħari illi għandu il-Mexico għal dawn l-aħħar ftit li tal-istaġun. George Russell is-seba' naħseb tellieqa kemm xejn deludenti għal tifel minn Norfolk. L-Alpin fl-ewwel tellieqa tagħhom taħt il-konsorzju ta' Anthony Joshua, McIlroy tal-golf, eccetera, jieħdu il-punti wkoll. Sewwel kam points għal Lance Stroll fid-disa post u Yuki Tsunoda li b'xi mod irnexxielu jiġbor x'punt imma tnejjel li dak il-punt mill-leb veloċi li jagħmel swietu wkoll punt. Għajjeb ngħidu inni ħass ċert punt illum ħadd pjaċir illi Plejsja Tsunoda naħseb li kien ħaqqu anke minħabba l-fatt ukoll li kien qed ikun ħafna viċin f'dak il-postijiet
u naħseb li għamel mossa tajba ta' min jgħid illi qabel Tsunoda il-leb veloċi kienet għand Daniel Ricciardo illi irritorna fl-azzjoni wara dak l-inċident li kellu fl-Olanda, Ricciardo spiċċa 17. U dan kien ċappar ġejdilna bħalissa ġie xi diskussjoni fil-Kamra tal-Ferrari l-om Leclerc biex jitkellmu wara ħajaraw għaliex Leclerc qalu lil Leclerc biex iħalli lil Sainz jaqbżu. ċali, jiena nista' ngħidlek għaxiex għas-Sainz kien aktar veloċi minnek. Fil-fatt kemm il-darba wkoll rajna l-Ispanjol jagħmel sensiela ta' lebs veloċi u dinna hija wkoll messaġġ ieħor għal dawk l-supporters tal-Ferrari li forsi għadhom jemnu li Leclerc għandu jkun il-number one driver. Naħseb li llum it-trakka għal darb'oħra waslet messaġġ illi Sainz on his day kapaċi jkun aktar veloċi minn Leclerc. Mela, ħalli naraw naqra issa il-klassifika tas-sewwieqa u se nibda bl-osservazzjoni illi għamlilna Creation Grek fejn Max Verstappen għandu 466, se id-distak bej Perez u Hamilton issa hija tal-20 punt. 239 għal Perez, 219 għal Hamilton. Jien ovvjament hekk qed nikkalkulhom fil-fatt ukoll u x'inhu hemmhekk qegħdin. Voldiri jien nkompli nsostni illi Hamilton jispiċċa t-tieni dis-sena u mhux Perez bil-konsekwenzi kollha li jista' jkun hemm wara għall-Messikan. Fernando Alonso 183 bat għandna ġlieda sukkulenti ħafna l-5 post. U mhux biss. Carlos Sainz 168, Leclerc 159, Lando Norris 156 u George Russell 132. Lando qed itella l-punti bil-mod u ħanaraw sa fej ser jasal l-istilla ta' Bristol. Voldiri, jiena biex nkun onest magħkom, l-aqs il-raba post fuq qed intek ċerta. Alonso, ir-raġuni hija illi wara kollu anke il-Ferrari qed itellaw il-punti, Voldiri jiena ma neskludix personalment illi Alonso jista' anki jispiċċa l-kampjonat fis-sitta jew fis-seba' pożizzjoni, Voldiri, apparti illi rridu naraw kif ħadkompli tiżvolġi dik il-battalja bejn Norris u ż-żewġ sewwieqa tal-Ferrari. Jiġifieri, fil-klassifika tal-kostrutturi ma tantx semmejta imma ovvjament l-iktar ħaġa li ħanaraw tispikka issa il-McLaren hemmhekk għandna żball oħxon. Hemmhekk għandna żball oħxon ħanara kif se nipprova nirkuprah affarijiet tal-life. Sa dan intant nkomplu tkellmu fuq il-klassifika tas-sewwieqa hekk kif naħseb l-entużjażmu tal-podju konna qegħdin ngħidu dan kien ċappar qed jgħidilna li Horner diġà ħareġ uffiċjali illi Perez se jibqa' dan kien. Perez għandu kuntratt sal-24, granted imma jiena mhu ħaneskludi xejn illi jekk jitlef it-tieni post se jkun hemm il-konsegwenzi. Nfakkarkom ukoll illi s'issa qatt ma rajna lil Red Bull tispiċċa l-ewwel u t-tieni fil-klassifika tal-kostrutturi. Mela, tas-sewwieqa skużawni, klassifika tal-kostrutturi li jista' ġbarnija u rranġajnija kif suppost. Voldiri, il-problemi tal-life li fortunatament irranġajna wkoll mela dik ir-Red Bull lesta b'704, Mercedes 350, Ferrari 335 u l-McLaren issa titla' nitilgħu fir-raba' post 239 punt, Aston Martin 230
u mbagħad għandek l-Alpine 96, Williams 23, Alfa 16, Haas 12, Alfa Tauri 7 u jiena personalment ħana jkolli nagħmel skommessa żardata ma neskludix li l-Alfa Tauri tista' anki taqbes lil Haas fil-10 pożizzjoni. Jiġifieri, imma insomma, għall-inqas ħanejdu hekk il-minimum objective tal-McLaren dak illi nispiċċaw il-kampjonat fir-raba' post naħseb illi issa għandna nġibuh mingħajr problemi. Voldiri, il-ħolma tat-tielet naħseb li kienet naqra ibsa kemm jiena dejjem kont ngħid illi nistgħu nġibu tot ta' punti kemm besbisna il ta' qudiemna, ma naħsibx li se jkun il-każ. Iktar naħseb tista' tkun realistika illi Norris jaqbes lil xi ħadd mis-sewwieqa tal-Ferrari fil-klassifika tas-sewwieqa, ma fadal it-tiġrijiet qatt fadal ħafna u ħafna xi jintqal. Issa ġimgħa d-dieħla ser ikollna l-Grand Prix tal-Messiku fejn ovvjament l-attenzjoni tkun kollha fuq Perez ħanaraw naqas se jagħmel. Jiena personali jekk tistaqsuni x'qed nistenna trid tidħol McLaren din it-tiġrija, it-tweġiba tiegħi hija ħabbatu, it-tweġiba tiegħi hija ħabbatu il għaliex ukoll hemm hemm żewġ straights u kulħadd jaf il-McLaren fl-straights kemm hija qbatuta, biss xorta ngħid li r-raba' post issa huwa safe għax imbagħad li daqta wara se jfavuruna jien hekk hemm żewġ titjira illi nemmen illi se jkunu favurina huma Brażil illi nistqar magħkom qed nemmen ħafna fiha dik it-tellieqa u Abu Dhabi imma issa naraw as we go along fadal it-tliela nitkellmu tellieqa tellieqa issa nikkonċentraw fuq il-Messiku u mbagħad naraw x'ħajjiġri iżjed il-qudiem. Mela qabel ma nagħlaq żewġ avviżi żgħar il min qiegħed isegwina illejla, anzi tlieta. L-ewwel nett infakkarkom biex illi dan il-video minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tinsewx tidħlu tagħmlu subscribe ħalli ma tilfu dawn il-kontenut illi aħna qed noħorġu fl-istadij ta' kuljum fuq futbol u fuq Formula Wieħed. Il-programm li ġej ser ikun għada fit-8 bil-programm Mixzone, programm iddedikat kollu lis-Serje A fejn se jkun hemm Karl Parnis għal Roma Monza u mbagħad nisimgħu minant Joseph Magri u Mark Schembri għall-logħba Milan Juventus. Il-post race li jmiss tal-Grand Prix tal-Messiku mhux ħajsir eżatt wara t-tellieqa. Se jsir nhar it-tlieta 31 ta' Ottubru. Mhux ħajsir wara t-tellieqa eżatt imma se jsir fil-31 ta' Ottubru u dak suppost se jieħdu ħsiebu Andrew Zart u Wayne Micallef. Dak huwa il-pjan is-sekk ovvjament ta' stilla u isir l-impossibbli u mbagħad ovvjament nidħol jiena fil-kredu biss il-pjan huwa illi fil-31 ta' Ottubru li jiġi tlieta Andrew Zart u Wayne Micallef ikunu qegħdin jiddiskutu il-Grand Prix tal-Messiku. Mill-bqija jiena issa ser nieqaf hawnhekk Dikom lejl it-tajjeb u niltaqgħu fil-każ tiegħi li tarawni nhar it-tlieta fid-9 għal partita reazzjoni tal-partita Inter Red Bull Salzburg. Biss għada Mixzone ma' tliet YouTubers tas-Serje A u l-programm li mista l-Formula Wieħed nhar il-31 ta' Ottubru li ġej. Il-lejl it-tajjeb ħudu ħsieb u bħal dejjem Forza McLaren. Ciao.